Gvern Laburista mhux se jnaqqas it-taxxi. Dikjarazzjoni ċara tal-kelliem Laburista għall-iżvilupp ekonomiku u s-servizzi finanzjarji Charles Mangione waqt il-programm Bondi Plus. Il-taxxi eżistenti at this stage ma narax li wieħed żgur ma jridx iżidhom. Ma narax li wieħed immedjatament irrid inaqqashom. Charles Mangione qal li t-taxxi tal-lum huma adekwati, jiġifieri il-Labor qed jaqbel mal-mod kif huma mqasmin it-taxxi llum il-ġurnata. Tax burden kif inhu illum huwa adekwat. Fl-istess programm il-Ministru Tonio Fenech ħabbar li l-Gvern se jressaq il-budget fl-aħħar ġimgħa ta' Novembru. Effettivament hija l-aħħar ġimgħa ta' Novembru, maħniex se nitlu f'Diċembru, hija l-aħħar ġimgħa ta' Novembru. Dan il-budget sostna Tonio Fenech kif kienu l-aħħar 4 budgets se jibqa' ffukat fuq il-ħolqien tal-jobs. Li jrid jibqa' jkun budget li effettivament minħabba l-kriżi li hemm barra jibqa' joħloq u jipproteġi l-postijiet tax-xogħol. Charles Mangione iddikjara wkoll li jaqbel ma dak li qal Alfred Sant, jiġifieri li d-dejn ta' Malta jinsab fl-istess livell tal-Greċja. Id-dejn kif qed jarahu huwa jasal sa 90% tal-ġid li niġġeneraw f'dan il-pajjiż. 90%. Hekk qal Alfred Sant, qed narak qed tinnodja, ġifieri inti qed taqbel ma li qed jgħidu. Mela ħanispjega malaj fimni. Le ma qed taqbel jew le? Iva. Dan jimplika li l-Labor jekk ikun fil-Gvern iqis li għandu jkun hemm miżuri ta' austerità biex jagħmel tajjeb għal dan id-dejn kif qed tagħmel il-Greċja, kif spjega l-Ministru Fenech. U l-miżuri ta' austerità li se jkollkom tagħmlu għax sa tkunu fil-Gvern. Tridu tajduhom issa, mhux titqu bin-nies u issa twedu li sa tnaqsu l-kontijiet ta' dawn l-ilma u mbagħad titqu bihom. Mistoqsi dwar jekk il-budget hux se jgħaddim il-Parlament, il-Ministru Fenech qal li hija responsabilità ta' kull membru parlamentari li l-budget jiġi approvat. Il-budget se jitressa u sta hija responsabilità ta' kull membru illi jerfa' ir-responsabilità tiegħu. Jekk ikun hemm membru partikolari dik ir-responsabilità ma jerfaħiex, jew addirittura jieħu deċiżjoni li dak il-budget ma jgħaddix, mhux nuqqas tal-Gvern, il-Gvern f'responsabilità irid irresqu il-budget fih innifsu. Wara li fl-aħħar 4 snin ħoloq 20,000 impjieg, il-Gvern sostna l-Ministru tal-Finanzi se jippreżenta budget li jkompli joħloq aktar postijiet tax-xogħol. Jiena għandi hawn il-headline tal-lum tal-li ħarġet mill-Business Weekly li jgħid While Europe's unemployment increase, Malta's decrease. Matthew Bonnet għal Net News.